L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tlieta ppubblika l-aħħar ċifri dwar id-dinja tax-xogħol f'pajjiżna għal darb'oħra komplew jiżdiedu dawk li għandhom impjieg part-time. Fil-fatt f'pajjiżna huma 53,600 dawk li għandhom impjieg part-time żieda ta' 3,000 f'sena waħda biss. Dawk li għandhom impjieg part-time flimkien ma' dawk li għandhom full-time huma ta' 23,300 li jfisser żieda ta' 1,000 fuq sena ilu, fil-maġġoranza tagħhom irġiel. Ħafna minn dawk li mal-impjieg full-time jażlu li jkollhom ukoll impjieg part-time jagħmlu hekk għaliex ma jkunux jistgħu ilaħqu mal-ispejjeż. Żieda aktar qawwija kienet irreġistrata fin-numru ta' dawk li jiddependu għall-għejxin tagħhom fuq impjieg part-time biss, illi jlaqqu 30,300 dawn żdiedu b'2000 f'sena waħda biss. 60% ta' dawk li jiddependu għall-għejxin tagħhom fuq impjieg part-time biss huma nisa. Minn barra l-fatt li l-liħ tagħhom huwa wieħed limitat, uħud minn dawk li għandhom impjieg part-time bħala l-impjieg ewlieni tagħhom iħabbdu wiċċhom ma' kundizzjonijiet tax-xogħol prekarji. Intant mill-istatistika ppubblikata jirriżulta li fl-oqsma tal-bidja u sajt huma 1,300 l-impjegati full-time illi 240 minnhom huma nisa. Fl-istess ħin għal kull impjieg fil-manifattura f'Għawdex f'Malta hemm 20, waqt li għal kull impjegat fil-kostruzzjoni f'Għawdex f'Malta hawn 13. Madankollu fuq medda tas-sena l-impjiegi fil-manifattura u fil-kostruzzjoni f'Malta u Għawdex naqsu b'200. Sa dan it-tant minkejja li l-politika tal-gvern hija li ma jiżditux il-ħaddiema fiċ-ċivil, fl-aħħar sena dawn żdiedu b'aktar minn 500.